Is-sibt filgħodu bejn id-9 u nofsinhar fid-daħla taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista saret il-votazzjoni bikrija biex Daniel Mikallef jiġi konfermat fil-kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista wara aktar kmieni dan ix-xahar tefa' n-nomina tiegħu. Tul daw it-tliet sigħat ivvutaw numru ta' delegati li rreġistraw biex jivvutaw kmieni. Il-votazzjoni tkompli s-sibt li ġej 25 ta' Lulju u d-delegati li se jivvutaw għandhom jieħdu magħhom mezz ta' identifikazzjoni biex jingħataw il-polz tal-vot u jeżerċitaw id-dritt tagħhom. Is-sibt li ġej, il-votazzjoni f'Malta se ssir fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun u f'Għawdex fiċ-Ċentru Laburista tar-Rabat. Joe Falzon, membru fil-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista, spjega li wara tagħlaq il-votazzjoni l-att tal-voti se jsir fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Antiċipaw li mbagħad fi żmien nofsijat l-kwarti peress il-polza hija waħda sempliċi għall-aħħar ikun nistgħu mal ikun bdejna blatt tal-voti ikun nistgħu naħorbru il-pożizzjoni li jkun hemm f'dak li għandu x'jaqsam bħala riżultat. Kollox 762 delegat tal-Partit Laburista huma eleġibbli li jivvutaw. Ir-riżultat uffiċjali se jitħabbar il-ħadd filgħodu waqt il-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista fir-Realtà f'Bormla.